Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Id-deputat nazzjonalista Ġuli Żara ma trix titlob apoloġija għal kummenti meqjusa minn bosta bħala insensittivi fosthom minn għaqdiet mhux governattivi u mill-komunità LGBTIQ. Żara ħarġet attakka l-Żiguzajk Festival Internazzjonali tal-Arti għat-tfal u żgħażagħ għal inizjattiva maħsuba biex permezz tal-arti u l-kreattività tippromuovi l-inklusività u l-apprezzament tad-diversità. Barra l-Parlament, One News mar jistaqsi lil Żara li mhux talli ma wrid l-ebda rimors iżda talli kienet ċara li mhux se titlob apoloġija. Għamilt kummenti kemm xejn insensittivi lejn il-komunità LGBTIQ. Titlob apoloġija għal dak li Dak x'tet tajdu intom naħseb li għatina kien ċar. Minn barra laqdiet u l-komunità LGBTIQ għallima tkellem ukoll il-President tal-Forum Opportunitajiet Indaqs tal-Partit Nazzjonalista. F'kumment li tella fil-paġna ta' Żara fuq il-Facebook, il-President tal-Forum Jamie Vella ċanfara tal-li lanqas biss indenjat ruħha titkellem ma' dan il-Forum tal-Partit Nazzjonalista stess qabel ma għamlet l-istqarrijiet li għamlet. Vella saħansitra tkellem fuq kif fil-Partit Nazzjonalista ma hemmx teamwork u tal-wieħed xifhem li l-forum li jmexxi huwa frustrat għax qed jiġi emarġinat mill-Partit Nazzjonalista li waqqaf l-istess forum biex jipprova jikseb ftit kredibilità anke jekk meta kien fil-gvern u issa fl-oppożizzjoni qatt ma wera priorità fil-qasam. Jamie Vella qal ukoll li Żara li juried insensittività kbira anke fil-konfront ta' xogħol l-artisti u qalilha li lanqas kienet marfa biżejjed. Iżda ma' One News id-deputat nazzjonalista baqgħet tisħaq li m'għandix titlob imqar skuża għall kummenti tagħha. Ma taħsibx li anke l-medja indipendenti nota dak l-aġir li għamilt inti u hekk titlob apoloġija? Dak x'qed tajdu intom.